Permezz ta' Sport Malta, il-Gvern għadda l-art li m'għaddix tintuża fiż-żona industrijali ta' Ħalfarruġ lill-klabb tal-futbol Valletta FC. Fuq din l-art kbira 15,000 kwadru, il-klabb Belti se jkollu art fejn il-plejers jistgħu jilagħbu u jitrenjaw fuqha. Barra minn hekk, Sport Malta għaddiet it-titlu tal-Ground tas Salinos lill-istess klabb. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Klabb Belti, Viktor Xrieħa, esprima sodisfazzjon tiegħu kif dan il-klabb għandu l-art tiegħu fejn ilu jaħdem għal aktar minn 10 snin biex jakkwista. Ja xi ħaġa li naħseb it-tfal tal-Belti ilhom jistennew, għamilna dejjem niġru minn post għal ieħor biex it-tim tal-kbar jkollu fejn jitrenja, apparti li dejjem kellna spejjeż kbar. Issa nemmen li meta ħajkodna il-faċilitajiet tagħna l-affarijiet ħajnbidlu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal kif permezz ta' dan it-trasferiment il-Gvern qed juri l-impensa biex il-klabb sportivi ikomplu jikbru. Ħares il-qudiem għal dawn it-tip ta' inizjattivi f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. U dan kollu għaliex bħala gvern nemmnu propju illi l-klabs sportivi ġew pajjiżna mhux tal-futbol biss iżda ta' kulunke disċiplina sportiva għandhom jingħataw l-għajnuna kollha neċessarja sabiex ikomplu jikbru, jiflorixxu u propju jgħinu l-itfal u żgħażagħ tagħhom. Waqt dan l-iffirmar kien hemm preżenti s-Sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit li faħħar il-mod kif diversi tfal Beltin se jgawdu minn dan il-proġett.